Nselmilkom nilqakom għal programm Il-Vuċi Tiegħek din il-ġimgħa minn Strasburgu se nibdew nitkellmu mal-MEP David Casa. David, din il-ġimgħa bdiet nistgħu ngħidu hekk bi hearing b'dibattitu importanti ferm hawnhekk fil-Parlament Ewropew fejn kien hawn il-Ministru Bonnici, però kien hawn ukoll żewġ ġurnalisti minn The Daphne Project. F'dan id-dibattitu intervjena l-MEP David Casa li kien preżenti għal dan il-hearing. Se naraw silta minn dak li qal l-MEP Casa u mbagħad nieħdu r-reazzjoni tiegħu dwar dak li sar. Inqatlet Daphne Caruana Galizja u lili ġie leaked dokument tal-FIU ta' istituzzjoni tal-Ministru Bonnici għax jirrappreżenta lil dak il-gvern u f'dan il-leak f'dan id-dokument tal-FIU fil-konklużjonijiet tiegħu kien hemm li l-Ministru Konrad Mizzi għandu jitressaq quddiem il-ġustizzja. U minkejja dan id-dokument uffiċjali tal-FIU il-pulizija baqgħet ma għamlet xejn. Dik kienet silta mill-intervent ta' David Casa. David, kien hemm il-Ministru Bonnici nixtieq ovvjament ir-reazzjoni tiegħek għal dak li qal, però kien hemm ukoll żewġ ġurnalisti ta' The Daphne Project. U inti għamiltilhom ukoll numru ta' mistoqsijiet kif rajna hemmhekk. X'kien ir-rispons tagħhom? Naturalment dan il-hearing sar fuq talba tal-Partit Popolari Ewropew u gruppi politiċi oħra, rrid ngħid, kien hearing illi naturalment li dejjaqni. Imma naturalment kif jaf kulħadd f'pajjiżna bħalissa qiegħda ssir ebda investigazzjoni serja fuq każijiet importanti. F'dal każ il-Kumitat Tax 3 li huwa wkoll iffukat fuq frodi fl-Unjoni Ewropea iddeċida li jorganizza dal-hearing li marbut mal-kwistjoni ta' 17 Black u l-korruzzjoni f'pajjiżna. Kenna lill-Ministru Malti Bonnici li ġie fil-Parlament sab qudiemu deputati minn kull grupp politiku li ma jaqblux mal-pożizzjonijiet li beda jipprova jispjega il-Ministru Bonnici. Mistoqsijiet fuq diversi temi kienu diffiċli l-mistoqsijiet. Naturalment, u naħseb ħarġet ċara ħafna Metju illi l-deputati hawnhekk qed isegwu li m'għandhomx bżonn lil David u lil Roberta jiġu jgħidulhom x'qed jiġri f'Malta, jafu l-istejjer tagħna sew, jafu li pereżempju darba fix-xahar anke li nqedu x-xemat fuq memorji għal Daphne Caruana Galizja maħniex qegħdin nitħallew, jafu li Konrad Mizzi u Peach Kembri minkejja din l-evidenza kollha kontrihom għadhom parti mill-gvern, għadhom viċin ħafna l-Prim Ministru, jafu li l-istituzzjonijiet tagħna mhumiex qegħdin jinvestigaw l-Attorney General, l-Pulizija, issa sibna wkoll bibi magħluqin anki fil-qrati tal-ġustizzja tagħna, u allura d-deputati qed isaqsu x'inhuma l-passi li jmiss għaliex il-gvern qed ikompli jitratta dawn l-issues gravi b'dan il-mod. U allura naturalment hawnhekk kellek issa id-deputati li qed jgħidu din l-istorja mhix se tiqafaw, ħankomplu ninvestigaw, ħankomplu aħna insegwu x'qed jiġri f'Malta u naturalment kellek imbagħad il-Stephen Gray minn Reuters u l-Metsola Caruana Galizja minn The Daphne Project illi taw l-aspett tagħhom, evidenza wkoll ġdida illi għandna marbuta mal-korruzzjoni f'pajjiżna u l-mod ta' kif ħaniqpaw iva nużaw il-medja internazzjonali biex forsi minn din l-istituzzjoni importanti tal-medja fl-aħħar toħroġ il-verità, verità li wkoll tista' tkun marbuta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizja. Verità li tista' tkun marbuta wkoll ma' korruzzjoni oħra li qed issir f'pajjiżna għadna m'għandunajniex biha. U allura mhijiex sitwazzjoni feliċi u jien nixtieq il-pajjiżna li mhuwiex f'dan l-istat, però sfortunatament ninsabu fejn ninsabu. Nisfortunatament ħankellmek issa dwar fortunatament u dwar aħbar sabiħa, d-direttiva tal-work-life balance, ir-rispons nistgħu ngħidu li kien pożittiv ħafna kemm f'Malta kif ukoll hawnhekk fil-Parlament Ewropew tisma' deputati oħrajn jitkellmu favur dawn id-drittijiet ġodda. Issa ingħatajt se ngħidu hekk mandat tajjeb ħafna anke għaliex spiċċa l-perjodu ta' trilogues ara jonqos issa l-aħħar vot tal-Parlament Ewropew. In-nies imma jistaqsu issa meta se jibda jkolli dawn id-drittijiet jien f'pajjiżi, meta se nibda nista' napplika għalik. Naturalment, kif għattajab inti spiċċajna bit-trialog b'arranġament provizorju. Pero rrid ngħid li propju l-ġimgħa l-oħra il-Kunsill diġà meta jkollok arranġament provizorju irid jiġi imbagħad ivvotat mill-Kunsill u mill-Parlament Ewropew. Dak tal-Kunsill għadda u għadda b'maġġoranza u allura issa nistgħu ngħidu li dak li ppjanajna flimkien waqt it-trialog ġie aċċettat diġà mill-Kunsill. Issa jmiss li fl-aħħar ta' frar
immorru qudiem il-Kumitat tal-Affarijiet Soċjali u Affarijiet tal-Employment u nieħdu vot hemm. Kif jgħaddi l-vot hemmhekk, u mbagħad iridu mmorru fil-plenarja, u l-plenarja se tkun fl-ewwel ġimagħtejn ta' Marzu. Naturalment qed nintaqa' bħalissa mal-gruppi politiċi kollha biex naqblu fuq il-vot, jafu għax informajthom jiena proprju dil-ġimgħa x'kien l-analiżi u l-outcome tal-vot li kien hemm fil-Kunsill. Naturalment jiena kuntent ħafna illi qed insib support mhux biss mill-istituzzjonijiet Ewropej, mhux biss minn deputati ta' gruppi oħra, naturalment faranna ħafna x'nagħmlu mad-deputati sakemm jiġi l-vot, però naturalment anka fl-istituzzjonijiet ta' pajjiżna u r-rappreżentanti ta' min ħaddem illi jifmu li dawn huma drittijiet importanti, però jiena naqbel magħhom illi issa naturalment għal dawn id-drittijiet m'għandhomx iħallsu ir-rappreżentanti tal-industrija f'pajjiżna imma għandhom iħallsu għalihom naturalment dawn id-drittijiet ġodda għandu jħallas għalihom l-Istat. Dan huwa servizz soċjali u servizz soċjali f'ekonomija li qed tespandi u f'ekonomija li sejra tajjeb, allura l-Gvern għandu jagħmel ħiltu kollha biex dan il-burden ma jintefax fuq l-SMEs imma jġorru l-Gvern. Tem oħra li qed taħdem fuq inti hawnhekk fil-Parlament Ewropew flimkien ma' deputati minn gruppi politiċi oħra hija l-ġurnalisti u smajna f'dal-aħħar fl-aħħar ġimgħat ukoll ġurnalista mit-Turkija illi ngħatat sentenza kważi mhix aċċettabbli. X'qed tagħmel inti f'dan ir-rigward? Naturalment iva qegħdin niffokaw ftit fuq il-libertà tal-medja fit-Turkija, għandna ġurnalista li sfortunatament irrapportat biss fuq Paradise Papers u l-involviment tal-politiċi f'kumpaniji kif aħna insomma għandna l-Kastana ta' Malta, din marret diġà quddiem il-qrati, tresqet quddiem qrati u weħlet snin il-ħabs, għadha ma bdix tiskonta din is-sentenza li xfadal l-appell issa għandha tifel ta' mhux iktar minn sentejn u allura naħseb li mhux dal-każ biss għax hemm ġurnalisti oħra li jinsabu l-ħabs li jinsabu taħt din il-pressjoni qawwija mill-Gvern Tork. Aħna ma naqblux ma dan il-mod ta' kif qed jiġu trattati l-ġurnalisti, partikolarment minn pajjiż li qed jaspira li jsir membru tal-Unjoni Ewropea. Jiena għandi madwari biex nifokaw fuq din il-ġurnalista rappreżentanti MEPs, jiġifieri minn gruppi kollha politiċi, ktibna diġà lill-Viċi President Mogherini, naturalment issa qegħdin nagħmlu kuntatti fit-Turkija, nisperaw wkoll li l-President ta' Malta li nselmilha minn hawn li dal-aħħar kien fit-Turkija ma tkellmix biss fuq affarijiet ekonomiċi imma tkellmet ukoll fuq l-undermining tal-drittijiet fondamentali tal-bniedem fit-Turkija li dan huwa aspett importanti. L-ekonomija importanti però mhux għad-detriment tad-drittijiet fondamentali tal-bniedem. U allura fil-ġranet li ġejjin naturalment dan ix-xogħol li issa għandna nibnu għal dawn l-aħħar ġimagħtej se nkomplu nisforzaw iktar din id-darba fit-Turkija. Grazzi David tal-ħin tiegħek u nawguralek il-ħidma fil-kumplament ta' din il-ġimgħa. Bqgħu magħna l-intervista mal-MEP Roberta Metsola. Għall-MEP Roberta Metsola żgur li din kienet ġimgħa importanti u anke forsi speċjali għaliex għadda vot qawwi ħafna nista' ngħidu hekk fil-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili, Ġustizzja u Intern dwar liġi illi qed tmexxi l quddiem inti u se tkun qed tinnegozja issa inti mal-gvernijiet ukoll. Il-liġi dwar il-frontieri tal-Unjoni Ewropea li forsi għan-nies tfisser aktar sigurtà. Kemm kienet diffiċli wasalt għal dan il-vot u issa kif tħares lejn in-negozjati li ġejjin quddiemek? Matthew, huwa ta' sodisfazzjon kbir li jiena li nirrappreżenta lill-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew irnexxieli ngħaddi din il-liġi minn kumitat li r-reżistenza kienet kbira għalih, speċjalment minn qasam meta l-gruppi politiċi tax-xelluk li ma ridux jammettu li għandna bżonn iżjed sigurtà fl-Unjoni Ewropea. 10 biljun euro li ser jingħata lill frontieri esterni biex ikollna 10,000 persuna oħra biex twaqqaf l-illegalità. Jiġifieri li aħna meta nitkellmu dwar l-immigrazzjoni, dwar il-kriminalità, dwar it-terrorizmu, aħna dejjem ħanajdu li għandna bżonn nagħtu l-protezzjoni
lil min għandu bżonn dik il-protezzjoni, li nkunu ibsin ma' min qed jisfrutta minnu vulnerabbli u fl-istess ħin li aħna jekk inti m'għandekx m'intix eliġibbli għal protezzjoni inti titbad lura lejn pajjiżek. Dawn huma 3 pilastri li aħna ħdimna fuqhom, issa sta għall gvernijiet u minn hawnhekk ukoll l-appell għall Gvern Malti biex jiżgura l din il-liġi wkoll tgħaddi minn dan il-Kunsill. Ħafna xogħol. Din hija tema importanti għal Maltin, tkellem dwar l-immigrazzjoni, s-sigurtà, kemm kien nista' ngħidu hekk simboliku illi l-persuna l-MP li tmexxi din il-liġi hija Maltija. Naħseb il-Parlament Ewropew biex xieraq li kellu il-rapporter, jiġifieri l-MEP ir-responsabbli mill-qasam tal-immigrazzjoni tul dan il-mandat kienet propju Maltija li kont jiena danu xogħli danu dak li ili nagħmel għal 5 snin għaliex għaraft kemm hu bżonn li jkun hemm deputat minn pajjiż bħal tagħna li ilu tista' tgħid jiffaċċja din l-isfida għal dawn l-aħħar 15-il sena. Issa irridu nimxu lil-in, jiġifieri aħna fil-5 snin li ġejjin irridu naraw kif din il-politika ser nespanduha billi naraw kif nistgħu ngħinu lil pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea. Kif finalment is-solidarjetà tista' tibda isseħħ jiġifieri jekk inti għandek pis fuq Malta kif dak il-pis ser jiġi maqsum mal-pajjiżi kollha l-oħra. Tbaqa' ħafna xogħol imma din il-ġimgħa vera ta' sodisfazzjon il-vot daqshekk qawwi r-rapport tiegħi dwar iżjed sigurtà fuq il-frontieri estern tal-Unjoni Ewropea għadda b'daqshekk saħħa. Tajjeb minnaħa tiegħi jiena nawguralek issa wkoll n-negozjati li jibdew kif spjegat l-MEP Metsola mal-istati membri. Tema oħra illi tkellimt fuqha wkoll din il-ġimgħa u kellek ukoll diskussjoni fl-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta dar l-Ewropa hija dwar l-użu tal-plastik. Hija tema importanti fl-Ewropa kollha, però anke f'Malta. Issa se nkunu naraw filmati wkoll meta inti u l-MEP Zammit Dimech ftit xurilu mortu taslima u flimkien man nies bdejtu tiġbru il-plastik u l-iskart minn dwar il-bajja. Kemm problema din kemm sfida nistgħu ngħidu hekk kemm f'Malta kif ukoll fl-Ewropa l-użu tal-plastik mod speċjali dak li ntuża darba biss. L-ewwel nett għall-Partit Nazzjonalista l-ambjent dejjem kien priorità. Tul is-snin kollu kemm meta l-partit kien fil-gvern kif ukoll issa li qiegħed fl-oppożizzjoni aħna qed nagħmlu l-almu tagħna biex għal pajjiżna ikollna gżira ta' żgħira mdawra mill-baħar nadifa kemm jista' jkun, politika u viżjoni tista' tgħid kuntrast kbir għall-Gvern Laburista li jnaddaf il-pajjiż. U allura jiena u sħabi diġà ilna kif semmejt inti Francis Zammit Dimech u David Casa diġà ilna ninaqdu f'inizjattivi fejn aħna mmorru fiżikament aħna innatfu l-bajjiet tagħna, il-pajsaġġ tagħna fejn nistgħu aħna bit-tfal tagħna mmorru ingawdu in-natura li tant dejjem tonqos għax dan il-gvern moħħu biex jibni kullimkien. X'inhu l-għan tagħna u għalfejn jiena ddeċidejt li nagħmel laqgħa pubblika fuq dak li ngħidulu single use plastics, jiġifieri qed nitkellmu dwar plastics li jintuża darba biss li inti tmur tuża platt, furketta u sekkina li tuża darba tarmija. Tmur parti jkollok tazza tal-plastik tarmija. Il-maġġor parti. Tazzi bil-isem ta' Roberta Metsola wkoll biex il-maġġor parti tippromovi din tip ta' kultura. Il-maġġor parti ta' dak il-plastik ma jistax jiġi riċiklat iżjed minn 90% jiġifieri li ħafna minnu jispiċċa fil-baħar. U allura aħna x'qed nagħmlu? Aħna rridu nagħmlu nżidu l-awareness, il-kuxjenza dwar kemm jista' jkun innaqsu l-ammont ta' plastik li jispiċċa jifga l-fkieren tagħna, li jispiċċa jagħmel tant impatt fuq il-ħut. Jiġifieri hemm statistika li turina li fi żmien 2050 jiġifieri ftit iżjed minn 30 sena oħra iżjed ser ikollna plastik fil-baħar mill-ħut. U allura jiena xi ddeċidejt li nagħmel laqgħa pubblika li għaliha attendew il-fuq minn 150 persuna li ġew hemmhekk biex jisimgħu x'inhuma l-inizjattivi tal-Parlament Ewropew f'dan ir-rigward. U hawnhekk għaddejna liġi b'saħħitha ħafna b'deadline jiġifieri li minn issa sa 3 snin oħra kull tip ta' dan il-plastik għandu bżonn jispiċċa blan finalment li Malta issir u dik hija l-viżjoni tiegħi li ssir l-unika gżira fil-Mediterran li hija b'dak ngħidulha bl-Ingliż plastic free island. Hawnhekk mhux qed ngħidu plastik kollu, ovvjament qed ngħidu dak il-plastik li tużaħ darba u tarmih. Kemm irridu ninvestu fi prodotti oħra li sissa veru għadhom jiswew iżjed, jiġifieri rridu ninvestu fil-investiment u fir-riċerka biex innaqsu l-prezzijiet. Hemm min ċempilli wara din il-laqgħa
u għalli jien għandi stokk kbir ta' dawn il-prodotti x'ser nagħmel bihom. U r-risposta tiegħi hija iva il-pajjiżi membri inkluż Malta ħajnataw sas-sena 2021 biex jużaw dawn il-prodotti kollha. Imma l-appell tiegħi huwa lill-Gvern Malti biex jara kif ser jeduka, jikkomunika dwar din il-liġi u jara kif ser jgħin lill-businesses Maltin li għandhom ħafna stokk kif ser tintuża u kif ser narmuhom mod responsabbli. Ftit ta' ġimatilu waqt dan il-programm kont ħabbartilna illi ftaħt uffiċċju f'Għawdex fejn l-Awċin ikun jistgħu jiġu ikellmuk dwar l-isfidi li faċċjaw u kif inti bħala membru tal-Parlament Ewropew tista' tgħinhom u tassistihom. X'kien ir-rispons matul l-aħħar ġimgħat f'dan l-uffiċċju? Ara jiena immur Għawdex darba kull ġimgħa fil-fatt ser immorru din il-ġimgħa għall Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. L-għan tiegħi huwa li nisma' lil dawk li jridu jgħidu l-Awċin li jgħixu f'Għawdex u anki l-Awċin li jgħixu f'Malta. L-ikbar problema, l-aċċessibilità, l-ġimgħa l-oħra meta jiena tlajt Għawdex domna kważi satejn nistennew il-ferja għaliex għal darb'oħra il-tielet vapur kien bil-ħsara. Mistoqsija lill-Ministru għal Għawdex Ġustin Karwana din il-ġimgħa għalfejn il-Go Channel il-Gvern għadu ma kriex ir-raba vapur, ġifieri aħna qed nitkellmu dwar soluzzjonijiet permanenti, imma sakemm dawk is-soluzzjonijiet permanenti jsiru realtà, jkollna snin u snin li aħna għadna nindependu fuq dawn il-vapuri li mhux li kull ġimgħatejn tinqalалhom l-sara. Il-soluzzjoni li għandhom bżonn l-Awċin hija llum u l-fatt li nisimgħu lill-Ministru ta' Għawdex tgħidilna għadna qed infittxuh ir-raba vapur naħseb dak huwa insult għal kull min verament jixtieq li ntejbu l-ħajja tal-Awċin li jgħixu f'Għawdex u anki dawk l-istudenti, dawk iż-żgħażagħ kollha, dawk il-ħaddiema kollha Awċin li kuljum jitilgħu u jinżlu lejn Malta. Fl-aħħar net ħan nirrepeti forsi messaġġ li l-ħadd ieħor juża, però ħan nirrepetih biex nieħu r-reazzjoni tiegħek. Tisma' ħafna fuq l-aħbarijiet tal-medja laburista jew anke esponenti laburisti illi jiddiskrivuk bil-kelma traditura ta' pajjiżna. X'inhu r-rispons tiegħek għal min jgħidlek hekk għax anke fuq social media tara ċertu diskors illi ma naħsibx li jagħmel xira il-politika, opinjoni tiegħi, però nixtieq ir-reazzjoni tiegħek għal dan it-tip ta' diskors. Ara Matthew f'dawn il-ftit minuti li jiena nitkellmu tajt eżempju ċar ta' affarijiet impatti ta' deċiżjonijiet li qed nieħdu hawnhekk fil-Parlament Ewropew li ser jaffettwaw b'mod mill-iktar pożittiv lil Maltin u l-Awċin. Attakki mill-Partit Laburista u mill-esponenti tiegħu ta' kull livell jinili nirċivihom minn kemm ili fil-politika mhumiex ser iwaqfuni, jistgħu jgħajruni traditura, dak huwa sinjal li jien qed nagħmel xogħli u dan hu l-messaġġ tiegħi lil kull min qed jarana li jekk jaħsbu li xi Facebook post jgħajruni mill-iktar b'mod viljak u nerġa' ngħid minn kull livell, ġifieri dan qed ngħidu kull livell esponenti tal-Gvern tal-Partit Laburista eletti fisem il-Partit Laburista jekk jaħsbu li aħna ser nieqfu milli nagħmlu xogħol tagħna għandhom żball kbir, jiena ġejt eletta b'mandat b'saħħtu u dan u dak li jiena ser nirritorna lura f'Mejju bħala kandidata għal darb'oħra għall-Partit Nazzjonalista biex nerġa' ningħata il-fiduċja mill-elettorat Malti u Awċi għal 5 snin oħra. U żgur li aħna f'dan il-programm se nkomplu nispjegaw l-semmija u l-telespettaturi ta' dan il-programm dak kollu li jkunu qegħdin jagħmlu l-MEPs kemm bħalissa kif ukoll matul din il-leġislatura. Ibqgħu magħna għall-intervista issa mal-MEP Zammit Dimech. Għall-MEP Francis Zammit Dimech din kienet ġimgħa ferm impenjattiva b'diversi laqat, diskussjonijiet u dibattiti hawnhekk fil-Parlament Ewropew, suġġett li nitkellmu spiss fuq, però żgur li jkellmu ħafna nies fuq anke fil-House Visit huwa dak brabta mal-kanċer. Inti għamil diskors hawnhekk fil-Parlament Ewropew nixtieq li nsegwu biċċa minnu wkoll dalwaqt dwar l-importanza li ikun hemm rata aktar għolja fil-parteċipazzjoni tal-screening tal-kanċer tas-sider. Se naraw id-diskors li inti għamilt u mbagħad il-reazzjoni tiegħek. Naraw x'qal l-MEP Zammit Dimech waqt id-dibattitu hawnhekk fil-Parlament Ewropew. Jekk inħares lejn Malta, pajjiż żgħir, qed nitkellmu fuq 2000 każ ġdid ta' kanċer fis-sena, 900 imwiet. Minn dawk l-2000 każ għandek 350 li huma l-kanċer tas-sider. Irrid ngħid li għandna rata tajba ta' kura għaliex ir-rata tagħna hija ta' 87%. Allura iktar mill-medja Ewropea. U hawnhekk tara l-effett ukoll ta' meta jkollok population based screening.
Però fl-Ewropa rridu naħdmu wkoll biex ikollok rata ta' aċċettazzjoni aktar. Għax jista' jkollok programmi ta' screening imma mhux kulħadd jaċċetta volontarjament li dawk jagħmilhom. Francis, hemmhekk spjegajt kif Malta għandna rata pjuttost għolja wkoll tal-kanċer, mod partikolari tal-kanċer tas-sider, min qed isegwina forsi jibżel li għandu xi problema jew ma jafx għandu il-kanċer tas-sider, x'għandu jagħmel? Bla ebda dubju għandu jieħu sehem u jipparteċipa fil-programm tal-screening. Għaliex il-kanċer waħda mill-elementi l-iktar kruċjali huwa iktar ma tkun taf kmieni aħjar. Fatina nitkellem ukoll fil-Parlament Ewropew però anki f'Malta dwar li għandna nikkonsidraw illum bis-serjetà anki programmi population-based screening anki għall-irġiel. Il-kanċer l-iktar li joqgħod irġiel huwa dak tal-prostata. Il-kura aktar ma tkun effettiva, aktar ma tkun taf kmieni. Però apart il-kura jiena qed nitkellem ukoll fuq il-prevenzjoni. Fl-interventi għajat tajjeb li jkollok, pereżempju fil-każ tal-kanċer tas-sider, għandek population-based screening, però mbagħad huwa importanti wkoll li jkollok rata ta' aċċettazzjoni akbar, fis-sens li aktar nisa allura għandhom dak il-programm jipparteċipaw fih. Però dan ġie enfasizzat, apparti il-kura, iktar importanti hija l-prevenzjoni. U il-prevenzjoni huwa waħed mill-elementi li nagħmel enfasi dwarha anki fil-proposti li issa qed nagħmel flimkien mal-Partit Nazzjonalista. Eżattament, kienna l-press conference flimkien mal-kollegi tiegħi, ma' Stephen Spiteri, ma' Michael Asha. Aħna ifformulajna sissa 20 proposta, fil-konferenza stampa tajna ħanajtek l-ewwel 5 proposti tagħna, ser inkomplu nagħmlu proposti iktar fil-ġranet u ġimgħat li ġejjin anki bil-partiċipazzjoni ta' stakeholders għax jien immur għand pazjenti llum ikellmuni, immur għand l-NGOs, immur għand nies fil-professjoni, huma ħafna drabi jibatu li anki l-feedback huma. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar daw li qegħdin huma jagħmlu xogħol, ħafna xogħol anki ta' volontarjat u huma dejjem ikkumplementaw is-servizzi tas-saħħa. U dak li jafu huma u dak li jagħmlu bil-qalb huma għandna ħafna xi tagħmlu minnhom. Jiena laqatni l-fatt li anki fit-tmiem ta' tweġiba li l-Kummissarju kienet jagħti waqt dan id-dibattitu semma il-manifest elettorali li sar mill-grupp MEPs Against Cancer. Dak huwa grupp li jiena nifforma parti minnu u qal irridu inkomplu inżommu il-kanċer fuq net fl-aġenda tal-politika Ewropea. U dak huwa iva l-impenn li jiena qed nagħmel kemm fil-grupp MEPs Against Cancer. Ukoll bħala parti mill-grupp tal-Partit Popolari Ewropew fejn il-kanċer ser ikun ukoll suġġett ħanajtek fuq net li aħna ser nagħtuh importanza kbira anki issa f'din il-kampanja li prattikament bdiet imma taqbad momentum akbar fil-ġimgħat li ġejjin għall-elezzjoni li jmiss tal-Parlament Ewropew. Ekku, bla dubju dan huwa eżempju ċar ta' kif il-ħidma tal-MEPs fil-Parlament Ewropew tista' taffettwa b'mod dirett ta' dak li nitkellmu fuq Mart, jiġifieri b'mod dirett fil-ħajja ta' kuljum fil-ħajja ta' nies. Se nitkellmu dwar suġġett ieħor din il-ġimgħa il-passaport Malti sema mhux ħażin hawnhekk fil-Parlament Ewropew. Inti indirizzajt is-sessjoni plenarja dwar dan, ħadd semmu wkoll f'dibattitu f'diskussjoni ma' żewġ ġurnalisti illi kienu qegħdin jiddiskutu l-aħħar żviluppi f'Malta, nistgħu ngħidu hekk. Għajna għaddejjin b'din is-saga, għaddew issa iktar minn 4-5 snin. X'se jiġri? Għax il-mistoqsija hija kulħadd jgħidlek korrett l-Unjoni Ewropea titkellem, l-MEPs isemmaw leħenna, x'se jiġri? Jiena m'għandi ebda dubju li wara diskussjoni li kellna iva jiena ħadsem f'dan il-dibattitu u jiena wkoll mbagħad tkellimt fil-Parlament Ewropew preċiżament dwar il-ċittadinanza. ċittadinanza hija rabta mal-pajjiż. Imma jekk m'għandekx ir-rabta tad-demm, irid ikun hemm almenu ir-rabta tar-residenza. U llum x'għandna, illum kif qrajna anki mill-medja, għandek pereżempju żewġ familji mill-Arabja Sawdita dawna jixtru bejniethom tajjeb 82 passaport. Ġifieri. Dwar dan il-każ għamilt referenza li fid-diskors nixtieq naraw biċċa minn dan id-diskors, naraw biċċa mid-diskors li jagħmel l-MP Zammit Dimech fis-sessjoni plenarja u wara nkomplu nitkellmu dwar din it-tema. Meta inti tingħata, pereżempju fil-każ ta' Malta, passaport ta' Malta qed tingħata passaport tal-Unjoni Ewropea.
Dan il-Parlament ilu sa mill-2014 jindika li ma jistax ikollok bejħ bħal dan mingħajr ma jkollok xi rabta reali mal-pajjiż li jkun qiegħed qed jagħti dak il-passaport. Għalija huwa tal-mistħija li l-Gvern ta' Malta jkompli jippersisti mingħajr trasparenza. Hemmhekk semmejt ir-rabta kemm importanti li tkun hemm ir-rabta ġenwina, però tkellimt ukoll f'kumitat ieħor li kienet jiddiskutu wkoll dwar l-iskema tal-beħ tal-passaporti flimkien ma' żewġ ġurnalisti internazzjonali tad-Defni Project. Jiena flimkien mal-kollegi tiegħi David u Roberta ħadsem fil-kumitat magħruf bħala Tax3 li huwa kumitat li jsegwi suġġett li huwa wieħed importanti ħafna lina l-kriminalità finanzjarja u għaliex dan is-suġġett iqum f'dak il-kumitat ukoll. Għaliex nafu li diġà kien hemm anki provi ta' rabta bejħ ta' passaporti, mhux il-beħ tal-passaporti kollha, ma sitwazzjonijiet fejn jkollok beħ ta' passaporti u t-tixkien. Jiġifieri li jgħaddu l-flus tajjeb għand min mhux suppost jgħaddu għand fil-fatt persuni viċini ħafna tal-Prim Ministru. Din hija sitwazzjoni serja ħafna. Għandek ir-rabta wkoll beħ ta' passaporti u l-ħasil tal-flus. Daw il-flus minn fejn ikunu ġew. U allura iva hemm rabta parti li f'dak il-kumitat li jiena wkoll kien ta' privileġġ għalija nintervjeni fih. Kan nerġa' waqfu wkoll biex insegwu għadna li kienet ġimgħa impenjattiva ħafna biex insegwu il-mistoqsijiet li jagħmel l-MP Zammit Dimech li żewġ ġurnalisti internazzjonali li kienu preżenti għal dan il-kumitat naraw. Il-fatt li ikollok sitwazzjoni fejn il-Pulizija ma tinvestigax, l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali ma jinvestigax, l-FIU ma jikkonkludix mod jew ieħor suppost jagħmel. Mbagħad għandek proċedura fejn persuni jistgħu jmorru fil-qrati tal-ġustizzja mhux biex jitolbu deċiżjoni finali, ma biex jitolbu li ikun hemm almenu l-ordni ta' investigazzjoni. U fuq da sar analiżi anki mill-dekan tal-Fakultà tal-Liġi f'Malta, il-professur Kevin Akulina, li jgħid li l-liġi f'di sitwazzjoni tesiġi livell ogħla ta' prova milli jekk il-Pulizija stess tibda l-investigazzjoni. U di tista' tkun parti mill-ispjega għaliex imbagħad il-qrati laqqas jurnaw mhux ir-riżultat finali mal-bidu ta' investigazzjoni. Franzi, Dimech semmejt ukoll l-isfidi li jeżistu fis-sistema anke ġudizzjarja ta' pajjiżna. X'kienet it-tweġiba tal-ġurnalisti meta għamiltilhom dik il-mistoqsijiet? Iva, jiena dan huwa kumment li għamilt mal-ġurnalisti preżenti u tinduna anki bit-tweġiba tagħhom kemm dan allura jpoġġi pis akbar fuq il-ġurnalist għaliex allura jrid ikun hu li jipprova joħroġ il-verità, jrid ikun hu li jipprova jinvestiga il-verità. U dan huwa dak li ngħidulu l-ġurnaliżmu investigattiv. Imma il-diffikultà mbagħad li jibqa' għalhekk u għalhekk fil-Parlament Ewropew ikonna bil-fors insegwu anki il-qasam tar-rule of law f'pajjiżna għaliex il-ġurnalist aħħar mill-aħħar ma jistax imur jarresta n-nies, ma jistax jagħmel interrogazzjoni ta' min ma jridx jitkellem, ma jistax jibdew proċess fil-qrati u allura dan huwa difett li ma nistgħux inħallu hemm. Ma nistgħux inħallu hemm għax ifisser ukoll li allura l-liġi mhijiex ugwali għal kulħadd f'pajjiżna bħalissa. Fuq suġġett ieħor din il-ġimgħa inti akkumpanjajt il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fi żjara li għamel fil-ħwienet f'San Ġwan u ċert li kellmuk ovvjament dwar l-isfidi li dawn qegħdin jiffaċċjaw. Sfidi li inti mbagħad tiġi tindirizzhom hawnhekk fil-Parlament Ewropew fost l-oħrajn diskussjonijiet u laqgħat li jkollok dwar il-bejħ online kif nistgħu nagħmluh iktar sigur. Fiex waslu dawn it-taħdidiet fil-qosor u x'kien il-feedback mill-sidin tal-ħwienet f'San Ġwan? Jina il-feedback tal-sidin f'San Ġwan laqatni ħafna, ġveri kont hemmhekk kif qed tajjeb inti flimkien mal-kap tal-partit tagħna, Dr. Adrian Delija, rid ngħid li s-sidin u anki l-ħaddiema f'daw il-ħwienet laqgħu il-nies madwaru mod eċċellenti, rridu jaqsmu magħna dak li huma għaddejjin minnu, tkellmu dak li hu tajjeb għalihom, però tkellmu wkoll fuq id-diffikultà mod partikolari li qalulna li huma jafu l-isfida tal-online u allura hemm minnhom li diġà qed joffru wkoll il-prodotti tagħhom online u dak huwa pożittiv. Però anki jiena din il-ġimgħa ikkonkludejt diskussjonijiet li huma marbuta preċiżament mal-ħtieġa li jkun hemm regolament ġdid li jħares in-negozji iż-żgħar u li jħares il-konsumatur.
Fl-aħħar net, l-aħħar 10 sekondi literalment din il-ġimgħa sfortunatament smajna bl-aħbar tal-mewt ta' Lino Gawċi Borda, inti ovvjament tafu, ħdimt miegħu wkoll mill-viċin, x'inhu l-messaġġ tiegħek lill-qraba forsi tiegħu f'dan il-mument ovvjament. Il-messaġġ l-qraba huwa wieħed ta' solidarjetà, però aħna ma nistgħux ma niftakrux ukoll Lino Gawċi Borda bħala politiku, bħala ġentlom. Nafu kif kien ħa deċiżjoni iebsa meta kien hemm pubblikazzjoni fil-konfront tiegħu minn ġurnal partikolari u tara kemm konna nimxu b'serjetà ferm ikbar u allura tislima kbira lilu, tislima kbira lil qraba tiegħu, però mod partikolari ħanitalmu mill-eżempju tiegħu bħala ġentilhom u politiku serju ta' veru. Naħseb li huwa eżempju li għandna bżonn ħafna fil-ħajja tal-lum. Jiena ninaqat miegħek ukoll din it-tislima lil Lino Gawċi Borda, bekk ġiena fit-tmiem dan il-programm Il-Vuċi Tiegħek aħna nkunu magħkom il-ġimgħa d-dieħla, sa dak nhar nsellmilkom.